ليلة عشيت وجوا بتلم كيسها كبيرة فارني فتو دهلتهم ويلدتي بن قلبي لبيم لي صحنو ديكلوم فايراي ماريا وجسو ديكي تارديا واجي سما فوسنا هلا الكبر هلا الجيل ايش في الفقر في دباتيها ريتين هيك بلا واسيل قلبي لفوق رولي مسيكني ما هم كين جسوهاني L-eżem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbarna hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju għażiż biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira ta' żewġ qaddisejn kbar, San Bażilju l-Kbir u San Grigor Nazzjanżjan. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddiesa ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sakrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Giuseppe, Ġolina, Edmund u Pauline Buġejja. Ngħidu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti ddawwar l-Knisja tiegħek bl-eżempju u t-tagħlim ta' San Bażilju l-Kbir u ta' San Grigor Nazzjanżjan. Għamel li bl-umiltà kollha nitalmu l-verità tiegħek u nurruha fl-għemil bl-imħabba u l-fedeltà. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżiż, min hu bil-giddib jekk mhux min jiċħad lil Ġesu li huwa l-Messija? Dan hu l-Antikrist li jiċħad lill-Missier u lill-Liben. Kull min jiċħad il-Liben anqas lill-Missier ma għandu. Min jisqal lill-Liben għandu lill-Missier ukoll. Intom iżda jalla jammar fikom dak li smajtu sa mill-bidu. Għax jekk jammar fikom dak li smajtu sa mill-bidu, intom ukoll tagħmlu fl-Liben u fil-Missier. Din hi l-weda li hu nnifsu għamlilna, il-weda tal-ħajja ta' dejjem. Ktilbtom dan dwar dawk li jridu jqarqu bikom. Madankollu fikom qiegħda tagħmmar id-dilka li rċivejtu minn għandu. U għalhekk intom m'għandkom bżonn min joqgħod jgħallimkom għax id-dilka tiegħu tallimkom hi dwar kollox u t-tagħlim tagħha hu veru u mhuwiex xi gidba u la darba u hekk mela ibqgħu dejjem kif għallimtkom hi. Wissa wliedi, ibqgħu fih ħalli nkunu qalbna qawwija meta huwa jidher u ma nġarbux il-mistħija li nitwarbu
minnu meta jiġi. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien l-art kollha rat is-salvazzjoni tal-Alla tagħna. Għannu lill-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-lemenija tiegħu u d-rieħ imqaddes tiegħu ngħidu flimkien. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tiba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael, ngħidu flimkien. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-mulej fl-art kollha. Infexxu filena, ifirħu u għannu, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Alleluja. Alleluja. Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien u kellimna permezz ta' Ibnu. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet dejn. Meta l-lut ta' Ġerusalemm bagħtu għandu xi qassisin u leviti biex jistaqsuh int min int, u stqal bla ma ċaħad. Jien m'iniex il-Messija. Huma reġgħu staqsewh, mela min int? Int Elija? Minniex qalilhom? Int il-profeta? Le weġibhom. Imbagħad qalulu mela min int biex nagħtu tweġiba lil dawk li bagħtuna. Min tgħid li int? U hu wieġeb kif qal il-profeta Iżajija. Jiena l-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, wittu t-triq tal-mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej. Huma staqsewh, mela kif qiegħed tagħmel la m'intix il-Messija u la Elija u lanqas il-profeta? Weġibhom Ġwanni, jiena nagħmel bl-ilma, imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u li ġej warajja. Jien anqas ma jistħoq li nħoll lill-qafla tal-qorq tiegħu. Dan ġara f'Betanja in-naħa l-oħra tal-Ġordan fejn Ġwanni kien jagħmel. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. F'dawn il-ġranet naqraw siltiet mill-littri ta' San Ġwan, littri osra imma mimlijin tarim sabiħ. San Ġwan jinsisti fuq 3 affarijiet. Isemmi ħafna drabi il-kelma giddieb. Min hu l-giddieb jekk mhux min jiġħad li Ġesu l-Messija? Isemmiha diversi drabi din. Kif tista' tħobb l-Alla u ma tħobbx il-proxmu, inti giddieb. Isemmi ħafna l-imħabba, dan il-kmandament jgħidilna li rċevejna, u jsemmi ħafna x-xhieda l-lum, jinsisti ħafna fuq ix-xhieda f'din is-silta tal-lum, isemmi ħafna x-xhieda li aħna għandna noqogħdu attenti minn tagħlim żbaljat, minn tagħlim li ma jaqbilx mat-tagħlim nisrani. Kelma fuq il-Vanġelu tal-lum. Dan Ġwanni kien it-tifel ta' Zakkarija, missieru kien qassejs, mela suppost Ġwanni l-Battista kien qassejs jiffunzjona fit-Tempju ta' Ġerusalemm. U dan Ġwanni flok ma qgħad fit-Tempju bħal missieru, dakinhar is-saċerdozju kien jintered. Bħal fid-deżert.
kien jgħammet. U kien hemm il-Fariżej minn Ġerusalem. Dan x'taħwitu qalu. Kif imur jaqbad u jgħammet? Jekk kienu mhux qassejs issa, kif jgħammet? U jibgħatu xi messaġġieri jistaqsuh. L-ewwel ħaġa jistaqsuh fuq l-identità tiegħu. Int min int? Ġwanni kien popolari ħafna, ħafna, ħafna aktar minn Ġesu. U l-ewwel jikkjarifikaw minnu, jien minix il-Messija. Inti Elija minix, inti l-profeta li minix. Interessanti din tam. Dan mar jistaqsuh minnu u hu jgħid minix. Jien taf min jien f'relazzjoni ma' Ġesu. L-identità tiegħi hija ir-relazzjoni tiegħi ma' Ġesu. Kemm jikkuntrasta ma' dak li nfittxu aħna. Aħna nfittxu li nkunu aħna qisna ċ-ċentru tad-dinja, ċ-ċentru tal-univers. Jien illum nitħattu ħafna fuq l-awtonomija, fuq il-libertà. Isni jien. Ġwanni le, mhux jien. Ġesu l-importanti. U biex jisposta l-attenzjoni minn fuqu, jgħid sentenza sabiħa ħafna jgħidlhom fostkom hemm wieħed li intom ma tafuhx. Il-Messija qiegħed fostkom u intom għadkom ma skoprejtuhx. U jien laqqas jistħoq li nħoll il-fili tal-qorq tiegħu. Jien ma jinxeq qudiemu. Kemm jgħallimna Ġwanni l-Battista. Ħa nitkellmu fuq il-qaddisin tal-lum. Kif qed fil-bidu llum qegħdin niċċelebraw il-San Basilju l-Kbir u l-San Grigor Nazzjanżjanu. San Basilju twieled fis-sena 329. Sar patri ta' 28 sena. U ħadem ħafna biex il-monakeżmu ta' żmienu ma jingħalaqx, ma jinqatax mid-dinja. Kien barka talla dan San Basilju. Ħadem ħafna biex il-monakeżmu ma jinqatax mid-nies, ma jinħalaqx fih innifsu. Kien jaħdem ħafna fost iż-żgħażagħ dan San Basilju u kien japprezza il-kultura, kien jaf jgħaqqad b'kapaċità kbira id-dinja mal-Vanġelu, id-dinja mat-tagħlim ta' Kristu. 40 sena sar isqof dan San Basilju. U ħadem ħafna biex l-imperatur ma jindaħalx fil-Knisja f'affarijiet tal-Knisja. Din mhix affarijiet. L-affarijiet tal-Knisja nieħdu ħsiebhom aħna. Għara ftit. Kiteb ħafna għandu trattati sbieħ ħafna. Jieħod ħafna kontra l-foqra, kontra s-sinjuri li ma jħennux għal-foqra. Għandu paġni mill-isbaħ. Mbagħad ikompli miegħu San Ġwan Griżosni. Għandu tagħlim sabiħ ħafna, għandu tagħlim ħafna fuq l-Ispiritu Santu. 149 sena. 149 sena. San Grigor Nazzjanżjanu kien sieħbu, kienu l-Università flimkien, twilet sena warajh fis-sena 330. Kienu jistudjaw ma' xulxejn. Kienu ħbieb kbar. Mhux biex jgħidu għal xulxejn. Imma kienu jfittxu il-ġid tal-ieħor. Wieħed ifittex il-ġid tal-ieħor, mhux li jispikkaw, mhux li jkun aħjar mill-ieħor, imma li ħaddieħor li ieħor ikun aħjar minni. Kien ħbibberija kbira bejniethom.
Anke San Grigor Nazzjanzjanu kien sar isqu f'Nazzjanza, it-Turkija. U dan kien riservat San Grigor Nazzjanzjanu. Kien ta' waħdu, kien iħobb is-solitudni. Imma l-kapaċità tiegħu li jippredka tefeħ qalb in-nies. Għandu tagħlim sabiħ ħafna, għandu omeli jisbeħ ħafna, San Grigor Nazzjanzjanu, u wkoll dottur ta' Knisja. Dawn it-tnejn li huma mhux biss huma sfijiet imma dotturi kbar tal-Knisja Ortodossa. Ta' għandhom tagħlim sabiħ ħafna, 60 sena. Nitolbu l-dawn iż-żewġ qaddisin kbar, San Basilju u San Grigor Nazzjanzjanu biex iresquna dejjem aktar lejn Ġesu Kristu. Għana udoddu ħajli l-Alla l-lum għall-erf u l-qdusija li bjom żejjen li San Basilju u li San Grigor Nazzjanzjanu biex waslu lil ħafna għas-sewwa ta' Alla, nitolbuh li wettaq ħajjitna fis-sliem u jaħlisna minn kull tagħlim qarrieqi. Għati mulej erf u qawwa lill-Ministri tal-Knisja tiegħek biex jagħmlu l-veritajiet tal-fidi bl-istess ħeġġa li bija San Basilju u San Grigor xandru fi żmienhom il-veritajiet tal-fidi nisranija nitolbu. Żomm ħieles il-poplu tiegħek illum minn kull tagħlim li mhuwiex l-Evanġelju ta' Kristu, kif bil-kelma u l-kitba ta' San Basilju u San Grigor ġiet fix-xejn it-tagħlim qarrieq li kien jixtered fi żmienhom nitolbu. Wettaq bil-grazzja tiegħek lil daw kollha li llum ukoll qed iħallu d-dinja biex jgħixu ħajja ta' talb u ta' perfezzjoni skont ir-regola li San Basilju kiteb għal min irid jgħix ħajja perfetta nitolbu. Ilqa' lill-qadejja tiegħek Giuseppe, Giolina, Edmond u l-familjari Buġejja biex tinsaħ ħtijietom kollha u twassalhom fid-dawl u l-għena ta' dejjem nitolbu. Għatina li nkunu nixbħu lil San Grigor fl-imħabba tiegħu għall-erf tal-ħwejjeġ tas-sema u fil-ħlewwa ta' kliemu ma' kulħadd nitolbu. Dawn iż-żewġ qaddisejn kbar kienu ġejjin minn familji ta' qaddisejn. Familjari tagħhom kienu qaddisejn. Nitolbu għall-familji kollha tagħna biex ikollhom fid-djar tagħhom ambjent nisrani u qaddejs nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna għal din l-Ewkaristija, għatinja li nkunu messaġġiera tal-ħniena u tal-imħabba tiegħek mal-oħrajn nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna. Nitolbu b'mod speċjali għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jagħtux qalbhom mimma jafdaw aktar fik nitolbu. Nitolbuk għal pajjiżna, nitolbuk għal paċi fid-dinja, mulej jagħtina l-paċi tiegħek u nitolbu għal vittmi tat-terremot li sar fil-Ġappun nitolbu. Mulej Alla li tista' kollox, il-qattalb li qegħdin nagħmlulek illum watina l-grazza li nkunu ħerqana biex nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil kollu tagħna. Bi Kristu siedna. Imbiera kint mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li għedin noftulek, frott tal-ħalt u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajt tal-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jumnu miefa qudiemek u għamel li kien jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej ħares lejn l-offerti li qiegħdna fuq l-altar tiegħek fit-tifkira ta' San Bażilju l-Kbejr u San Girgor Nazzjanżjenu u xedet fuqna l-maħfra tiegħek biex dawn l-offerti nagħtu ġieħ lill-ismek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-feħl il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Bażilju l-Kbejr u San Girgor Nazzjanżjenu, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tagħhom, issaħħaħha fil-ħed bit-tagħlim li huma xandru u tilqa' talb li jagħmlulek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-Eżerċitu. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull lusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li tlaħaj il-kalċi li ġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċukun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Giuseppe, Giolina, Edmond u Pauline Buġejja li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha.
daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Kenna għalina l-koll nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' San Bażilju l-Kbir, ma' San Grigol Nazzjanżenu, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħru u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'isma wieħed, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħallina qatt nferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħek iżda kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled qalbi miegħi tlaħħabba. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi tlaħħabba. Reħelu tal-imħabba, il-qalb tiegħi bik tixxabba. Ejja u Alla f'eddej tiegħi jisri f'qalbi
الفروت لي بهابط ويلت قلبي مي يتربى كم ينتحلو جسوتي كم نشتين هادلك بي هارستك هلواتي الدبدية للقلب بي بفرح تملي بيا او جسو هلوات أربية هي طويل الجوافي يا جسود فاي الفروت لي محبط ويلت قلبي مي يتنبى Halleto alla sema bishlesh fosti hil bnedmi sirdni dewi hetmina bishti ibdini il hatmi sirdni dewi hetmina bishti ibdini il hatmi Bambinch kejken helwa tarbija Eja ehlisna nil-lajf tal-ħnija O Alla taħnina Inqu bil-bifa bħala ringrazzjament wara qalbi ngħidu flimkien glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Inti ġedditna mulej bil-misteri qaddisa. Bl-umiltà kollha nitolbuk il-grazzja li nsiru nixbħu lil San Basilju l-Kbir u San Grigol Nazzjanżeru billi nisqadu bil-ħerqa kull ma jemmnu u nimxu fuq it-tagħlim tagħhom bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamadijiet il-Madonna li talbitna jistess minn dan is-santwarju. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħalstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.